George, kif aħna? Tajjeb, grazzi. Nsellim lek, grazzi tal-qiegħed. Tajbin, grazzi. Sadan it-tant, jiena fl-introduzzjoni smajt ngħid fl-introduzzjoni qed ikollna SMSs illi jibatulna il-problemi tagħhom imma ma jtunix dettalji personali. Allura ma nkunux nistgħu naslu naf li intom tippruvaw tagħmlu kuntatt anki magħhom direttament. Mhux dejjem jirnexxielna għadu l-ewwel ftit programmi sakemm forsi jerġgħu jidraw in-nies ma jkun ġara xejn inħeġġuhom jagħtuna l-identity card number tagħhom sabiex aħna nkunu nistgħu niċċekkjaw minnu fih u ovvjament dak li nkunu nistgħu fejn inkunu nistgħu ngħinu se nkunu qegħdin ngħinu. Nfakkar fid-data protection. Nagħtu l-informazzjoni meħtieġ. Nfakru fid-data protection dawn il-messaġġi tagħkom fejn jidħol il-messaġġi indirizzati lis-Sur Cremona imorru dirett għand is-Sur Cremona fil-fatt għandi jiġu fl-aħħar ħin biex inkun nista' naqrahom mat-telespettaturi ma nkun irid nipprepara daqsxejn lili nnifsi. George, kellna xi ħadd li talabna biex nitkellmu ftit anki dwar il-fostering. Qed nisimgħuha ħafna bħalissa u naħseb importanti li nwasslu ftit informazzjoni lit-telespettaturi. Kienet mistoqsija li tidħol eżattament f'miżura li saret fl-2023 permezz tal-budget tal-2023. Żgur, hija miżura li daħlet din is-sena stess fejn tidħol il-fostering care allowance. Ġifieri dak li jħallas taħt l-att dwar is-sigurtà soċjali, dak li jħallas id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali fejn ikun hemm fostering. Tajjeb illi ngħidu illi qabel sal-2022 fejn kien ikun qed jitħallas fostering care allowance u dak il-wilt jiġi adottat minnu fih malli dak il-wilt jiġi adottat il-fostering care allowance kien jieqaf immedjatament sal-2022. Mill-2023 il-qudiem il-foster care allowance ma' adozzjoni mhux qed jieqaf b'mod immedjat, issa qed jieqaf fuq medda ta' snin. Ġifieri għall-ewwel sena tibqa' titħallas 80%, għat-tieni sena tibqa' titħallas 60%, għat-tielet sena tibqa' titħallas 40% u għar-raba' sena tibqa' titħallas 20%. Ġifieri minflok jieqaf b'mod immedjat għandek 4 snin taper, ġifieri persentaġġ minn dak l-ammont tibqa' tirċevih. Flimkien ukoll jekk il-wild li tkun adottajt huwa taħt is-16 sena tkun qed tirċievi wkoll iċ-children's allowance. Ġifieri sal-2022 kien jieqaf il-foster care allowance eżattament kif tadotta u tibda tirċievi u tibqa' tirċievi iċ-children's allowance. Mill-2023 il-qudiem tibqa' tirċievi iċ-children's allowance u tibqa' tirċievi parti mill-foster care allowance minflok jieqaf b'mod immedjat. Dik kienet miżura li daħlet fl-2023 u qiegħda titħaddem. Interessanti anke għall-benefiċċju tat-telespettaturi tagħna jitolbuna biex nitkellmu dwar suġġetti li kultant jiena ninsa. Jidħlu l-foster carers, nitkellmu dwar fostering in ġenerali, ma mbagħad dwar il-benefiċċji li jistgħu jieħdu dawn il-carers issa xi ħaġa li jista' jkun minħabba li ma tkunx ħafna fuq il-sin in-nies u allura ma jkunx hemm dawk it-tip ta' foster carers, George. M'għandniex foster carers għandna iva u mhux ħażin, ġifieri, u dejjem inħeġġu illi din l-iskema jew inkella ġenituri illi jkunu jistgħu jiffosterjaw aħna nħeġġuhom li jistgħu li jiffosterjaw dejjem. Ovvjament ikun hemm il-bord imbagħad li jiddeċiedi jekk naturalment hemm proċess, hemm proċess u hemm courses li jridu jsiru sabiex finalment ekku. Xi ħaġa oħra li xtaqt nitkellem dwarha illa għaliex meta konna qegħdin flimkien il-ġimgħa li għaddiet naf li semmejna l-in-work benefit imma ma ftaħniex dwaru kull ma minna kemm semmejnieh. Eżattament, mela. L-in-work benefit daħal għall-ewwel darba bħala parti mill-Making Work Pay Policies. Il-ġimgħa l-oħra tkellimna aktar fuq it-tapering tal-benefiċċji. L-in-work benefit jippremja lil dawk il-ġenituri bit-tfal taħt 23 sena u li jkunu diġà qegħdin fid-dinja tax-xogħol. Matul is-snin mill-2015 lil quddiem sar proċess li n-numru ta' beneficjarji komplew jiżdiedu. Fl-2022, ġifieri sena ilu, sar proċess illi id-Dipartiment minħabba id-data li għandu flimkien ma' data li tista' tiġi mill-Kummissarju tat-Taxxi Interni, ġifieri ħdimna żewġ dipartimenti flimkien mal-Mita, in-numru ta' beneficjarji minn 6,000 7,000 żdiedu għal kważi 24,000 beneficjarju, 24,000 household. Ġifieri ta' ġenituri bit-tfal taħt 23 sena u li ħaqhom dan it-tip ta' benefiċċju. Dan it-tip ta' benefiċċju jitħallas il-tliet kategoriji ta' ġenituri. Jitħallas f'koppja fejn iż-żewġ ġenituri jaħdmu u it-threshold ta' dħul minn xogħol meta tnaqqas il-bolla ma jaqbis il-50,000 euro. Jitħallas ukoll lil
koppja fejn ġenitur wieħed biss jaħdem u threshold sa fejn tadħul minn xogħol meta tnaqqas il-bolla jasal sa 35,000 euro u jitħallas ukoll il-single parents bit-tfal taħt 23 sena fejn it-threshold jasal ukoll sa 35,000 bħala dħul minn xogħol meta tnaqqas il-bolla li tkun qed tħallas fuqu. Tajjeb illi ngħidu illi dan it-tip ta' benefiċċju id-dipartiment ħalsek jekk tkun eligibbli. B'mod awtomatiku anke jekk ma tapplikax. Iżda l-applikazzjoni xorta qiegħda parti mill-online applications, ġifieri jekk ġenituri jaħsbu illi ħaqhom dan it-tip ta' benefiċċju. Iżda aħna għadna ma ħallasnihomx, kull ma jagħmlu jistgħu japplikaw u jattaċċjaw l-FS3 bħalissa jattaċċjaw tal-2021 ta' sentejn qabel ġifieri. F'dak il-każ l-in-work benefit jitħallas kull 3 xhur. Jitħallas kull 3 xhur blura. Ġifieri issa għadu kemm tħallas f'Ottubru fl-ewwel ġimgħa ta' Ottubru tħallas il-pagament ta' bejn Ġunju u Settembru, Lulju u Settembru, Lulju u Awwissu Settembru. Fil-bidu ta' Jannar, fl-ewwel ġimgħa ta' Jannar se jitħallas Ottubru, Novembru u Diċembru. Dejjem jitħallas bit-3 xhur blura sabiex din is-sitwazzjoni titħaddem b'dan il-metodu, dan il-proċess jitħaddem b'dan il-metodu sabiex ma jkunx hemm overpayment żejda. Ġifieri jekk aħna id-dipartiment jara illi l-persuna ma ħaqqux ma jkunx ħallas bil-qudiem u allura jitolbu il-pagament dak li jkun diġà tħallas għalih. Xtaqt nitkellem ftit anki jew nindirizza għal dawk il-persuni illi għandhom dħul baxx illa għaliex aħna ikollna ħafna SMS hawnhekk xi ħaġa illi dejjem tissemma u jistaqsuna jekk għalli jista' jkun hemm xi għajnuniet għal dawn il-persuni x'tgħidilna dwar dan? Mela. Għal dawk il-persuni li għandhom dħul baxx, jiġifieri dħul minn benefiċċji jew dħul minn xogħol li huwa baxx, f'dak il-każ id-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali, il-liġi tas-Sigurtà Soċjali tħallas ukoll dik li ngħidu l-għajnuna supplementari. Ġifieri huwa ħlas huwa għajnuna illi titħallas lil dawk il-persuni illi ma jaqbżux ċertu threshold ta' dħul. Fil-każ ta' koppji, jekk idħul minn xogħol tagħhom jew dħul minn benefiċċji tagħhom ma jaqbis l-10,968 kważi 11,000 euro, 14,968 kważi 15,000 euro f'każ ta' koppji, hemmhekk f'dak il-każ ikun ħaqhom l-allowance supplementari. F'każ ta' persuna singola, jekk ma jaqbis kważi l-10,900, hemmhekk ukoll il-persuna jkun ħaqqu dak li ngħidulu l-għajnuna supplementari. L-għajnuna supplementari titħallas brati differenti u skont id-dħul tal-persuna. Fejn ikun hemm children's allowance, jiġifieri qed jitħallas children's allowance l-għajnuna supplementari ma jkunx ħaqqa. Għax tista' tieħu jew waħda jew l-oħra. Jiġifieri min ikun qed jirċievi children's allowance ma jistax jirċievi għajnuna supplementari f'dak il-każ. Jina ftaħt il-linji ta' telefon George 229 jew inkella 2, pero ħanibda naqra ftit mill-SMS li qed jibatulna t-telespettaturi tagħna, mbagħad inkomplu id-diskussjoni tagħna minn hemmhekk. Mela, xi ħadd qalilna jiena persuna li naħdem full time, però dan l-aħħar xahar qiegħda indur bħija li għandu diżabilità u li din il-ġimgħa ħija hija tibgħati minn aċċessjonijiet u ġie li għandu bżonni. Jiena parti ħija għandi lill-ommi anzjana u għandha bidu ta' dimensja. Jien qed nieħu ħsiebhom mit-tnejn sal-ħadd. Jien naf l-aktar il-qudiem ma nistax nibqa' nħallihom waħedhom u mmur għax-xogħol, imma se jkolli nibqa' magħhom u ndur bihom. Mhux ħandaħħalhom ġohom għaltinna please, nixtieq inkun naf. Jekk jiena nieqaf mix-xogħol, kemm niġi nieħu tal-li nkun qed indur b'dawn il-persuni b'ommi bid-dimensja u hija b'diżabilità. Mela, din hija mistoqsija illi qed tissuċċedi dak li jiena tkellimt fuq il-ġimgħa li għaddiet fuq il-carers allowances. Il-carers allowances ir-riforma tagħhom daħlet fl-2017 u baqgħet tiġi immiljorata mill-2017 il-qudiem. Il-carers allowances, l-increase carers allowance u l-carers allowance irreplacejaw dik li konna ngħidu qabel il-pensjoni tal-wens. U il-gauge mediku huwa bagta l-index jew minimum state examination. U dan ikun jista' jibbrodinja jagħti iktar ċans li l-aktar persuni jirċievu dan it-tip ta' benefiċċju u allura jkun hemm pazjenti anzjani li jibqgħu jgħixu fil-komunità f'dak il-każ. Fil-każ tas-sinjura, il-persuna ma tistax tkun taħdem u tkun trid toqgħod tkun qed tgħix taħt l-istess saqaf tal-pazjent, ir-relativ li jiġi minnha. F'dak il-każ hemm żewġ
kategoriji. Il-carers allowance għal dependenza medja u l-increase carers allowance għal dependenza għolja. Tajjeb illi ngħidu dak jiġi diagnosed kont il-bar tal-index jew il-Mental State Examination. Jekk jiġi ċertu punteġġ, jiġi increased carers allowance għax dipendenza għolja, jekk jiġi ċertu punteġġ jista' jiġi dipendenza medja. Jew inkella addirittura jekk il-bord mediku jiddeċidi li dik il-pazjent ma jaqax taħt l-ebda kategorija f'dak il-każ. Iżda, tajjeb illi ngħidu illi matul iż-żmien jien għadni kemm għadd illi bqajna nirriformaw. Tajjeb illi ngħid illi din is-sena fl-2023 daħlu wkoll ċertu miżuri għal dawk li jkunu qegħdin jirċievu l-carers allowances. Il-carers allowances sal-2022 sabiex tieħu l-kreditu tal-bolla għal dak il-perjodu li inti tkun qed tirċievi l-carers allowance sal-2022 rid tissodisfa medja ta' ħlas tal-bolla ta' 20, medja ta' 20, average ta' 20 minn meta tkun għalaqt 18 sena, ġifieri minn meta jew inkella minn meta bdejt taħdem. F'dak il-każ, minn din is-sena dik il-medja ta' 20 niżlet għal 15 sabiex aktar nies jiġu eligibbli għal kreditu tal-bolla. Meta ngħid kreditu tal-bolla, inkun qed infisser illi l-bolla tkun qed tiġi mħallsa mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali għal dak il-perjodu li ma tkunx qed taħdem minħabba li tkun qed tirċievi l-carers allowances. Ħsibna wkoll għal dawk il-persuni illi minkejja li niżilna l-medja minn 20 għal 15 xorta ma jiġux eligibbli għal kreditu tal-bolla. U f'dak il-każ qegħdin nagħtu massimu ta' 4 snin kreditu tal-bolla lil dawn il-persuni wkoll li jkunu qegħdin jirċievu waħda mill-carers allowances u ma jkunux eligibbli għal kreditu tal-bolla bil-medja ta' 15 ukoll. Ġifieri hemm kategoriji differenti u importanti anki t-telespettaturi tagħna. Jekk ikollhom bżonn jew jixtiequ li jkollhom ħafna aktar informazzjoni dejjem jistgħu jċemplu 153. Jistgħu jċemplu 153 jew inkella jistgħu jżuru il-free phone 153 jew inkella jżuru hub ta' service.gov u hemmhekk se jkunu qegħdin isibu l-informazzjoni jew jingħataw l-informazzjoni kollha. Barra minn hekk, miżur oħra li daħlet din is-sena l-carers allowances beneficiaries għal beneficjarji tal-carers allowance. Hekk kif jaslu fl-età ta' 59 sena, jistgħu jitolbu li jħallsu sa massimu ta' 5 snin bolol blura, ġifieri biex dejjem itejbu il-prospetti tagħhom għal pensjoni kontributorja meta jaslu għall-età pensjonabbli. Bħalma kien daħal fis snin ta' qabel li persuna bl-invalidità meta tilħaq l-età ta' 59 sena tkun tista' wkoll titlob li tħallas sa 5 snin massimu ta' kontribuzzjonijiet ta' bolol blura sabiex dejjem ittejjeb il-prospetti ta' pensjoni tal-bolla. Il-linji għadhom miftuħin 2-2-9-1-3-4-0-1 jew inkella 2, kull manna ċans jekk tidħol telefonata waħda għax imbagħad naturalment se jsirilna l-ħin biex nikkonkludu u nilqgħu il-mistieden li jmiss lura l-trikoloġista Thomas Fenech. Iżda George għandi SMS ieħor. Di qed tistaqsina telespettatriċi tagħna batitilna anke n-numru tal-karta tal-identità li jien nassumi li diġà pensjonanta għax twildet fis-57. Għaltinna u nafdan għax batitilna n-numru tal-karta tal-identità. Għaltinna jinnuħu benefiċċju tal-oli tal-ħajja, please. Mela, iċċekjajt il-każ għax il-mistoqsija hija qasira. Dak li qrajtien fil-fatt. Eżattament. Fil-verità, il-persuna ngħatat iż-żieda tal-oli tal-ħajja sħiħa mal-pensjoni. U ngħatat ukoll iż-żieda addizzjonali. Għax aħna dejjem nafu li l-pensjonanti minn barra żieda tal-oli tal-ħajja sħiħa fl-2023 ħadu wkoll €2.60 oħra fil-ġimgħa. Li flimkien ħadu żieda ta' €12.50 fil-ġimgħa. Minn barra minn hekk il-persuna ħadet dik li daħlet għall-ewwel darba f'Diċembru 2022 li ngħidula l-additional kola. Din titħallas lil dawk il-households illi l-ewwel net tiġi triggered skont l-inflazzjoni fil-pajjiż u allura dejjem skont dawk il-parametri u skont dawk l-indiċi. U titħallas lil dawk il-households, dan huwa benefiċċju ta' household. Li ma familja ġifieri għal benefiċċju tat-telespettatur. Ta' familja. Skont it-tfal ikunu x'jaħdmu, kemm għandek tfal id-dar, jekk inti taħdimx, jekk intix pensjonant, kollox jingħaqad flimkien u ma jaqbis ċertu ammont bħala household. F'dak il-każ iva da s-senjur jew is-senjura wkoll tħallas l-additional kola flimkien
ma' żieda tal-għolli tal-ħajja u żieda addizzjonali. Mela għandna żewġ telefonati fil-qosor kemm jista' jkun għax il-ħin għadda kważi. Jekk hemm xi ħadd jixtieq jistaqsi xi ħaġa qed jidher in-numru tal-SMS 50617000 u nirrispondukom bħal tmintim. Ħanieħdu l-ewwel telefonata il-wara nofsinhar tajjeb. Hello. Hello. Insellmulek, Sinjura. Insellimlek. Ħanajdlek nixtieqek tgħinni jekk jogħġbok. Jiena u r-raġel konna nieħdu l-għajnuna tal-Mart. Pero r-raġel 5 xhur ilu. Qed nisimgħuk, Sinjura. All right, 5 xhur ilu daħal San Vincenz. U jiena mort l-Labor Office biex ngħidilhom biex jaqtawli għaw jatuna nofs li u tar-raġel jinqataw. Ili nċemplilhom kull 4 ġimgħat u kull 4 ġimgħat nerġa' nirċievi l-istess. Illum arġa' ċempilt u qalu li għadha sejra l-affari ma jistax ikunu nibqa' kull darba nirċievi. Żomm il-linja ħalli nkunu nistgħu niċċekkjaw il-każ. Kemm tħalli l-numru tal-identity card tiegħek minħabba l-fatt li jiena minn hawnhekk din it-tip ta' sitwazzjoni ma nkunx nista' nindirizzax ovvjament ma nkunx naf il-każ partikolari tiegħek. Imma jekk tħalli n-numru tal-karta tal-identità tiegħek. U n-numru tat-telefon. U n-numru tat-telefon ukoll nkun nista' jiena minn naħa tiegħi niċċekkja l-każ u nkunu nistgħu nikkomunikaw miegħek, Sinjura ta'. Għabżoni tiegħek għax kemm li nitħabba ħajkelmuk id-direzzjoni, Sinjura. Grazzi. Ħanieħdu l-aħħar telefonata mbagħad nikkonkludu l-wara nofsinhar tajjeb. Wara nofsinhar tajjeb, Angela. Biex insaqsi plis l-senju. Taf li juħdu ta' 75 fi 300. Iva. Meta jgħalqu 80 kemm jieħdu? Jieħdu 400, Sinjura ta'. 400? Iva. Jiżdied għal 400 euro, Iva. Meta l-persuna. Ma meta jgħalqu 80 u meta jgħalqu jibda f'jannar? No, meta l-persuna tilħaq l-età ta' 80 sena. Juħdu 400. Eżatt, ġifieri għal dik is-sena kapaċi tkun prorata. Meta tilħaq l-età għax mhux kulħadd jilħaq l-età partikolari tiegħu fl-istess ġurnata u allura skont meta tilħaq l-età tiegħek tal-birthday. U pagament wieħed jew pagament fix-xahar? No. Is-Senior Citizens Grant dejjem titħallas pagament ta' darba. Issa l-ewwel darba ħad titħallas ftit wara li tilħaq l-età relatata tagħha. U mis-snin ta' wara mbagħad tibda titħallas dejjem bil-pagamenti jkunu fi frar. Okay. Dejjem għall-aħħar ta' frar ikunu l-pagamenti. Okay. Grazzi, Sinjura. Grazzi nsellmulek. 50617000 jekk għandkom xi mistoqsijiet ta' Sur Cremona nirrispondu kemm il-ġimgħa dieħla. George, grazzi. Grazzi lilkom Angela tal-opportunità. Ħamorru għal ftit tarif pubbliċitarju b'qgħu magħna.